Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. O Alla ta' qawwa u ħnina, f'imħabtek inti battilna lill-ibnek biex aħna nistgħu nindafu mid-dnub u ngħixu miegħek għal dejjem. Berikna, aħna u ninġabru nirriflettu fuq id-batija u l-mewt tiegħu biex mill-eżempji tiegħu nistgħu nitalmu kif għandna nimxu. Dan nitolbulek bl-istess Kristu Sidna. Amen. L-ewwel stazzjon, Ġesu fil-ġnien tal-Ġetsemani. Nadurawk, o Ġesu, u nberkuk. Għax salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Mill-Vanġelu skont San Mattew. Imbagħad Ġesu flimkien mad-dixxiepli tiegħu wasal f'qasam jgħidulu l-Ġetsemani u qal lid-dixxiepli: oqgħodu bil-qiegħda hawn sakemm immur hemmhekk nitlob. U ħa miegħu lil Pietru u ż-żewġ ulied ta' Żebedew u beda jsewwed qalbu jiddejjaq. Imbagħad qalilhom: għandi ruħi mnikta l-mewt, ibqgħu hawn u issru miegħi. Mexa kemm xejn il-qudiem. Inxteħed wiċċu fl-art jitlob u jgħid: Missier, jekk jista' jkun biet minni dan il-kalċi. Imma mhux kif irrid jien, iżda kif trid int. Ġie ħdejn id-dixxiepli u sabhom reqdin u qal lil Pietru: mela ma flaħtux tissru sija waħda miegħi, issru u jtolbu biex ma titħlux fit-tiġrib. L-ispirtu iva jrid imma l-ġisem dajjef. Mulej, għatina il-qawwa u l-erf tiegħek biex f'kollox infittxu nimxu wara ir-rieda tiegħek. Mulej Ġesu, għenna nimxu fuq il-passi tiegħek. It-tieni stazzjon, Ġesu wara li ġie tradut minn Ġuda arrestat. Nadurawk, o Ġesu, u nberkuk. Għax salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Mill-Vanġelu skont San Mark. Minnu fih, kif Ġesu kien għadu jitkellem, wasal Ġuda, wieħed mit-tnax, b'ġema nies miegħu armati bis-sjuf u l-bsaten, mibgħuta mill-qassisin il-kbar u mill-kittieba u xjuħ. Issa dak li kien se jitradih kien tom sinjal minn qabel u qalilhom: dak li mbusu huwa hu, qaqbduh u marru bih ma' assis tajjeb. Mal-imbagħad wasal, baqa' sejjer fuqu u qallu: Rabbi, u bisu, huma meddew idejhom fuqu u qabduh. Mulej, għatina il-kuraġġ tal-konvinzjonijiet tagħna biex ħajjitna tista' tirrifletti fedelta l-aħbar it-tajba li int tagħtina. Mulej Ġesu, għenna nimxu fuq il-passi tiegħek. It-tielet stazzjon, Ġesu ikkundannat mis-Sinedriju. Nadurawk, o Ġesu, u nberkuk. Għax salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Mill-Vanġelu skont San Luqa. Meta sebaħ, iltaqet il-ġema ta' xjuħ tal-poplu, il-qassisin il-kbar u l-kittieba, u ħadu lil Ġesu quddiem is-Sinedriju tagħhom. U qalulu: jekk inti l-Messija, ejdilna. Iżda hu weġibhom: jekk ngħidilkom ma temnux, jekk nistaqsikom ma tweġbux. Imma min issa l-qudiem bin il-bniedem ikun bil-qiegħda in-naħa tal-lemin ta' Alla li jista' kollox. U l-kol qalulu: inti mela li ben ta' Alla, intom stess qegħdin tgħiduh. Qalilhom: iva jien. Xi ħtieġa għandna iżjed ta' xhieda, qalu huma, għax smajnija aħna minn fommu stess. Mulej, għatina is-sens tiegħek ta' ġustizzja biex ma nifqu qatt inħabirku ħanġibu l-ġustizzja tas-saltna li int wetna. Mulej Ġesu, għenna nimxu fuq il-passi tiegħek. Ir-raba stazzjon, Ġesu miċħut minn Pietru. Nadurawk, o Ġesu, u nberkuk. Għax salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Mill-Vanġelu skont San Mattew. Intant Pietru kien hemm barra bil-qiegħda fil-bitħa tal-palazz u resqet fuq waħda għaddejja u qaltlu: intu kol kont ma' Ġesu tal-Galilija. Imma hu ċaħat quddiem kulħadd u qal: anqas naf xi trid tgħid. Imbagħad warrab lejn il-bieb, lemħitu għaddejja oħra u qalet lil dawk li kienu hemm: dan kien ma' Ġesu ta' Nażaret. U reġa' ċaħat u ħalef: jien ma nafux lil dan il-bniedem. Wara ftit, dawk l-istess nies resqu lem Pietru u qalulu: tassew, intu kol wieħed minnhom, għax għandek il-kisra ta' kliemek tikxfek. Imbagħad qabad jisħet lilu nnifsu u jaħlef: le, ma nafux lil dan il-bniedem. U minnu fih is-serduk idden. U Pietru ftakar fil-kliem ta' Ġesu meta qallu li qabel ma s-serduk jidden int tkun ġaġġ ħatnit lid-darbiet u ħareġ il-barra jibki biki taqsim il-qalb. Mulej, għatina id-don tal-onesta biex ma nibżgħu qatt ngħidu s-sewwa imqar meta din tkun ħaġa qiebsa. Mulej Ġesu, għenna nimxu fuq il-passi tiegħek. Il-ħames stazzjon, Ġesu iġġudikat minn Pilatu. Nadurawk, o Ġesu, u nberkuk. Għax salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Mill-Vanġelu skont San Mark. Fil-għodu kmieni, il-qassisin il-kbar iltaqgħu malajr max-xjuħ u mal-kittieba u mas-Sinedriju kollu biex jiftehmu bejniethom. Imbagħad rabtu lil Ġesu, ħaduh u tawh f'idejn Pilatu. Pilatu staqsih: inti s-sultan tal-Lut? U wieġbu qallu: int qiegħed tgħidu. Il-qassisin il-kbar dew jaqilgħu ħafna akkużi kontra tiegħu. Iżda Pilatu reġa' staqsih: ma twieġeb xejn? Ara kemm akkużi qegħdin iġibu kontra tiegħek. Imma Ġesu ma wieġeb xejn iżjed. Hekk li Pilatu baqa' mistaġeb.
Pilatu imbagħad biex joġob lin-nies telqilhom lil Barabba u lil Ġesu tawulhom biex isalbuh. Mulej, għatina id-discerniment biex naraw kif tara int u mhux kif tara d-dinja. Mulej Ġesu, għenna nimxu fuq il-passi tiegħek. Is-sitt stazzjon. Ġesu imsawwat u nkoronat bix-xewk. Nadurawk, o Ġesu, u mberkuk. Għax salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Mill-Vanġelu skont San Ġwan. Imbagħad Pilatu ordna li jieħdu lil Ġesu u jagħtuh is-swat. Is-soldati niżġu kuruna tax-xewk u qedu ilu fuq rasu u libsuh mantaraħ marskur u bdew ġejjin quddiemu u jgħidulu islim għalik ja sultan tal-Lut u bdew jagħtuh bil-ħarta. Mulej, għatina is-sabar fi żmien it-tbatija biex nofru ħajjitna bħala sagrifiċċju ta' tifħir. Mulej Ġesu, għenna nimxu fuq il-passi tiegħek. Is-seba' stazzjon. Ġesu jerfa' s-salib. Nadurawk, o Ġesu, u mberkuk. Għax salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Mill-Vanġelu skont San Ġwan. X'ħin rawh, il-qassisin il-kbar u l-ases dew jajtu u jgħidu salbu, salbu. Pilatu qalilhom ħoduh u salbu hintom, jien ma nsib ebda ħtija fih. Dawk infexxew jajtu għal-mewt, salbu. Pilatu qalilhom jien se nsallab lis-sultan tagħkom, imma l-qassisin il-kbar weġbuh aħna m'għandniex sultan ħlief lil Ċesari. Fl-aħħar tawulhom f'idejhom biex isalbuh. Huma ħadu lil Ġesu. Ġesu refa' s-salib u ħareġ lejn il-post imsejjaħ il-qorrija bil-ludi Golgota. Mulej, għatina fema sħiħa biex nistgħu nerfgħu is-slaleb tagħna ta' kuljum. Mulej Ġesu, għenna nimxu fuq il-passi tiegħek. It-tmien stazzjon. Ġesu mejjun minn xmur niċċirinew jerfa' s-salib. Nadurawk, o Ġesu, u mberkuk. Għax salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Mill-Vanġelu skont San Mark. Kien għaddej wieħed xmun minn Ċireni, missier Xandru u Rufu, ġejlura mir-raba, u ġaluh jerfalu s-salib. Mulej, għatina rieda soda biex inkunu strumenti tiegħek fid-dinja. Mulej Ġesu, għenna nimxu fuq il-passi tiegħek. Id-disa stazzjon. Ġesu jiltaqa' man-nisa ta' Ġerusalem. Nadurawk, o Ġesu, u mberkuk. Għax salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Mill-Vanġelu skont San Luqa. Kotra kbira ta' nies kienet mixja warajh. Fosthom kien hemm xi nisa li bdew iħabbtu fuq sidierhom u jibkuh. Imma Ġesu dar lejhom u qalilhom: Nisa ta' Ġerusalem, mhux lili jibku, iżda ibku lilkom infuskom u lil uliedkom. Għax araw, għad jiġi żmien meta jgħidu: Ħinja dik li m'għandix tfal, ħini l-ġuf li qatt ma wilet u s-sider li qatt ma redda. Imbagħad jibdew jgħidu lill-muntanji aqgħu fuqna u lill-għoljiet ordmuna għax jekk dan kollu qegħdin jagħmluh li tsot meta għadu aħdar. Mela xi jsir minnu meta jinxef? Mulej, għatina spirtu ta' ħlewwa biex nistgħu nfarġu lil daw li qed jibku. Mulej Ġesu, għenna nimxu fuq il-passi tiegħek. L-10 stazzjon. Ġesu mislub. Nadurawk, o Ġesu, u mberkuk. Għax salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Mill-Vanġelu skont San Luqa. Meta waslu fil-post jgħidulu l-qorrija, salbuhom hemm, lilu u lil ħatja, wieħed fuq il-lemin tiegħu u liħor fuq ix-xelluk. U Ġesu qal: Missier, aħfrilhom, għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Mulej, għatina qlub kollhom ħniena biex inwasslu ir-rikonċiljazzjoni u l-maħfra tiegħek lil kulħadd. Mulej Ġesu, għenna nimxu fuq il-passi tiegħek. Il-11 stazzjon. Ġesu iwiegħed is-saltna tiegħu lil ħallil it-tajjeb. Nadurawk, o Ġesu, u mberkuk. Għax salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Mill-Vanġelu skont San Luqa. Wieħed mill-ħatjin li kienu msalbin miegħu beda jgħajru u jgħidlu: Int m'intix il-Messija, salva lilek innifsek u lilna. Imma qabes liħor ċanfru u qallu: Anqas minn Alla int ma tibża, int li qiegħed taħt l-istess kundanna. Tagħna hija ġusta tassew għax qegħdin nieħdu li ħaqna ta' kull ma għamilna. Imma dan ma għamil xejn ħażin. Imbagħad qal: Ġesu, ftakar fija meta tidħol fis-saltna tiegħek. U Ġesu jiġbu: Tassew ngħidlek, illum tkun fil-ġenna miegħi. Mulej, għatina il-perseveranza biex qatt ma nifqu nfittxuk. Mulej Ġesu, għenna nimxu fuq il-passi tiegħek. It-12 stazzjon. Ġesu ikellem lill-ommu u lid-dixxieplu. Nadurawk, o Ġesu, u mberkuk. Għax salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Mill-Vanġelu skont San Ġwan. Kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu ommu, oħt ommu, Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ l-ommu u lid-dixxieplu li kien iħobb wieqaf ħdejha, qal lill-ommu: Mara, hawn hu ibnek. Imbagħad qal lid-dixxieplu: Hawnhi ommok. U minn dak il-ħin id-dixxieplu ħada għandu.
Mulej, għatina il-fedeltà biex nibqgħu qrib ta' dawk fil-bżonn. Mulej Ġesu, għenna nimxu fuq il-passi tiegħek. it-13 stazzjon. Ġesu imut fuq is-salib. Nadurawk, o Ġesu, u mberkuk. Għax salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Mill-Vanġelu skont San Luqa. Għal-ħabta ta' sitzija, waqgħet dalma kbira fuq il-pajjiż kollu sad-9 sija, għax ix-xemx iddalmet. Il-velu tas-santwarju iċċarat minn nofs. Imbagħad Ġesu għajja tajta kbira u qal: Missier, fidejk jinnerħi ruħi. U kif qalek, ħarġet ruħu. Mulej, għatina il-fiduċja fik biex meta żmienna fuq din l-art jintemm, ir-ruħ tagħna tasal għandek bla dewmien. Mulej Ġesu, għenna nimxu fuq il-passi tiegħek. L-14 stazzjon. Ġesu imqiegħed f'qabar. Nadurawk, o Ġesu, u mberkuk. Għax salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Mill-Vanġelu skont San Mattew. X'insar fil-għaxija, ġie raġelani minn Arimatija jismu Ġuseppi li wkoll kien sar dixxiplu ta' Ġesu. Marant Pilatu u talbu l-ġisem ta' Ġesu. Imbagħad Pilatu ordna li jingħatalu. Ġuseppi ħa l-ġisem u kefnu fl-iżar nadif. Edu fil-qabar ġdid tiegħu li kien ħaffer fil-blat, gerbeb ġebla kbira fid-daħla tal-qabar u telaq. Mulej, għatina il-ħnina tiegħek biex niprovdu dejjem għal minnu fil-bżonn. Mulej Ġesu, għenna nimxu fuq il-passi tiegħek. Mulej Ġesu Kristu, il-passjoni u l-mewt tiegħek huma s-sagrifiċċju li jaqgħad l-art mas-sema u jirrikonċilja lil bnedmin kollha miegħek. Għamel li aħna li rriflettejna kif imiss fuq dawn il-misteri issa nimxu fuq il-passi tiegħek u hekk niksbu sem fil-glorja tiegħek fis-sema fejn int tgħix u saltan mal-Missier u mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen.